Waqt intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista Radio 101 il-ħadd filgħodu, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ammetta li 4 snin ilu huwa kien tkellem fuq il-fatt li bil-pushbacks li kien applika l-Gvern Taljan in-numru ta' immigranti lejn Malta kien beda jonqos. Iżda issa qed jgħid li x-xenarju tal-lum inbidel. U jiena għadt, isma' huwa minnu illi wara li saru dawn il-pushbacks in-numru ta' nies illi waslu Malta naqas. Huwa fl-interess tagħna wkoll illi naraw kif aħna n-numri illi jaslu ma jkunux kbar. Din hija ħaġa illi aħna dejjem ħdimna għaliha wkoll. Meta kien għadu membru parlamentari Ewropew, Simon Busuttil kien iddefenda l-politika tal-Gvern Taljan dwar il-pushbacks. F'artiklu fuq Times of Malta fi 17 ta' Settembru ta' 4 snin ilu, Busuttil ġie ikkwotat jgħid waqt dibattitu tal-Parlament Ewropew li permezz ta' dawn il-pushbacks mhux biss kienu naqsu l-waslit ta' l-immigranti, iżda kien fixkel ukoll l-operazzjoni ta' l-organizzazzjonijiet kriminali li kienu qegħdin jesplojtaw l-immigranti. Issa li l-Prim Ministru Joseph Muscat qed ikun ċar dwar kif l-Unjoni Ewropea għandha titratta l-kwistjoni tal-immigrazzjoni fil-konfront ta' pajjiżi bħal Malta u dan fl-interess ta' pajjiżna, skont Busuttil dan juri illi Joseph Muscat fi ftit xhur diġà qata' qalbu qabel ma beda jinnegozja. Dan jikkontrasta bil-kbir id-dikjarazzjonijiet li kien għamel l-istess Simon Busuttil meta kien indirizza il-plenarja tal-Parlament Ewropew. Dakinhar Simon Busuttil kien attakka lill-Unjoni Ewropea u qal li din ukoll għandha l-obbligu li tassumi responsabilità u mhux tħalli lil Malta tieħu l-immigranti kollha li jiġu salvati fil-Mediterran. B'dawn id-dikjarazzjonijiet kontrastanti għall-aħħar il-kap tal-oppozizzjoni Simon Busuttil irid jiċċara il-pożizzjoni tiegħu u jgħid ċaru tont jekk hu se jaħdem favur l-interess nazzjonali kif iddikjara il-Prim Ministru Joseph Muscat jew inkella hu se jibqa' jieħu il-pożizzjoni ta' konvenjenza.